ejju nkomplu r-riflessjoni tagħna fuq dan il-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitolu 6. Qed naraw il-miraklu li Ġesu għamel meta ta' permezz ta' 5 ħobżiet u ġisutiet ta' jiklu 5,000 ruħ. Imbagħad Ġesu għalihom li n-nies għandhom ifittxuh mhux għaliex kielu b'xejn, imma għaliex ma dak li kell Alla kien qed itihom ikel ieħor li ma jispiċċa qatt. Imbagħad Ġesu jkompli jgħidilhom: jien hu l-ħobż tal-ħajja. Mela bil-ħobż li niklu aħna kuljum imutu, ma bil-kelma talla aħna għandna ħajja għal dejjem. Imbagħad hawnhekk in-nies naraw li bdew jiskandalizzaw ruħhom għaliex Ġesu qal li hu l-ħobż tal-ħajja. U ġabulu d-diskuża, mela dan mhux bin Giuseppi, mela l-missieru l-ommu ma nafuhomx. Ma kif qed jgħid li hu niżel mis-sema. Interessanti kif kultant aħna nagħmlu l-istess żbalji li għamlu dawn in-nies fi żmien Ġesu. Ħafna drabi aħna nħarsu mhux lejn dak li jintqal jew dak li jsir, imma lejn min għamlu. Dak li qallu l-importanti huwa min u mhux il-kontenut li għandu. Kemm il-darba aħna niġġudikaw in-nies mill-apparenza. Kemm il-darba niġġudikaw min għal dik il-ħaġa jew fejn rajta u mhux niġġudikaw u narfu x'fih is-sustanza ta' dak il-kliem. U aħna wkoll kultant ngħidu Ġesu u menti mhux bniedem bħalna. Fid-batijiet ngħidu ma dak mhux għax kien Alla. Le, ejjew nippruvaw naraw li l-messaġġ ta' Alla għandu l-valur fih innifsu. U ħaġa oħra importanti hija li Ġesu lilna Alla lilna jkellimna mhux bħala meta jkun hemm meeting jew kultant kif nagħmlu aħna anke fil-priedki, jiena fil-priedka nkellem il-Knisja nies. Jien ma nistax inkellem il dak u lil ieħor, imma Alla il-messaġġ tiegħu wasalunna personalment, lili u lilek. Biex namlu naċċettaw dal-messaġġ tal-Alla, aħna rridu ninfetħu, nippreparaw ruħna ħalli nisimgħu il-messaġġ. Kultant aħna ngħidu anke fil-priedka u hija mhux dak il-priedka mhux l-ieħor, aħna qed nħarsu lejn il-Patri li t-priedka jew x'qal il-messaġġ li Alla qed waslinna permezz ta' dak. Aħna naw dan il-miraklu li qed nirrakkuntaw li Ġesu permezz ta' 5 ħobżiet għamel dak il-miraklu kbir. Alla kif jgħidilna l-Vanġelu anke biex daħal Ġerusalemm kellu bżonn ta' ħmar. Alla jinqeda b'nies sempliċi, nies li huma mimlin difetti, żbalji biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Għalhekk il-messaġġ tiegħi llum huwa dan li jiena u intom nippruvaw mhux inħarsu lejn il-wiċċ ta' min qed jitkellem, ma nippruvaw nifhmu il-messaġġ li għandna. Anke meta morru knisja jew nippreparaw ruħna ħalli nisimgħu il-messaġġ. Mhux ngħidu dak ħajdejjaqni priedka jew nkella aktar waqt meta morru l-knisja u nixxalu nibdew nibagħtu l-messaġġi. Ewwa, dak qed nuri li jiena ma rridx nisma' l-kelma tal-Alla, l-messaġġ tal-Alla. Jalla il-messaġġ tal-mulej aħna nippreparaw ruħna ħalli nifhmuh u aktar importanti naċċettawh. Inkella nkun qed narmu barra l-ikbar teżor. Forsi l-mulej dak il-ħin, dak il-mument li twassalli messaġġ li jista' jbiddel ħajti. Jalla aħna wkoll nitalmu nimmeditaw aħjar il-kelma tal-Alla. Jalla l-Vanġelu aħna noħorġuh minn dak l-ambjent ta' 2000 sena ilu biex napplikawh għalina illum. Il-mulej iberkina.